Ftit tal-ħin ieħor se nkunu qed nosservaw mill-qrib il-ħidma ta' kuljum ta' dawn l-uffiċjali. Qabel nibdew ir-rondi, naraw li t-tammir protettiv bħal radio, il-bodycam, il-PDA kif ukoll it-torch, kif ukoll il-vetturi ikunu in order u fully charged. L-entità tippjana u tagħmel spezzjonijiet f'diversi lokalitajiet b'mod regolari. Fi triq Garibaldi l-Marsa, l-uffiċjali kienu b'7 fuq is-sewwieqa. Jibdew jitwaffqu diversi vetturi. Fosthom dan it-trakk mobbi b'mod li jista' joħloq periklu fit-triq. Iżda mhux biss. Is-sewwieq ta' dan il-mutur twaqqaf u wara li għamlu l-ispezzjoni instab li kellu dokumenti fulots. Għandna bżonn l-assistenza tal-pulizija, hawnhekk badna persuna għandu dokumenti fulots u liċenzja falsa. Ħadd il-messaġġ ħanagħmel kuntatt mal-Papa Charlie. Komplew jgħidu li l-ispezzjonijiet saru sfida llum il-ġurnata minħabba it-teknoloġija. Bis-sewwieqa ma jdumux wisq biex isiru jafu li qed isiru l-ispezzjonijiet u għalhekk ma jdumux wisq f'post wieħed u jarħula lejn triq oħra. Din id-darba ninsabu ta' Sliema fejn b'differenza fejn konna qabel din id-darba l-uffiċjali tal-Lieza huma akkumpanjati mal-pulizija. Kien hemm min ma kienx libes iċ-ċinturin ta' sigurtà, vetturi li kellhom il-liċenzja skaduta u saħansitra anke persuna li ma kellux liċenzja tas-sewqan. L-uffiċjali tal-Lieza u l-pulizija ħadmu id fit. Id-differenzja primarja bejn il-pulizija u l-uffiċjali tal-Lieza hija li filwaqt li l-uffiċjali jiffukaw fuq is-sigurtà tal-komunità, il-pulizija għandhom ir-responsabilità li jinvestigaw reati kriminali. L-uffiċjali fakru li l-vetturi kummerċjali jirtu kollhom fire extinguisher mhux skadut u jiċċekkjaw il-kondizzjoni tal-vetturi fosthom it-tajers u dwal. Għandhom jassiguraw ukoll li s-sewwieq għandu l-kategorija meħtieġa tal-vettura li qed isuq u l-uffiċjali qalu li l-użu tal-mobile waqt is-sewqan, id-dokument tal-liċenzja skaduta u n-nuqqas ta' ċinturina tas-sigurtà huma fost l-aktar kontravenzjonijiet komuni.